Għatandu 24 sena, dan huwa żagħżugħ Sirjan li wiċċu domina l-faċċati tal-ġurnali lokali, iż-żagħżugħ li wieġeb mhux ħati meta tressaq il-qorti Tawdex akkużat bil-qtil ta' Fawaz Naġem. Quddiem il-Maġistrat Bridget Sultana tard it-tnejn filgħaxija tressaq Maher Al-Jasem illi joqgħod mar Salforn stess fejn seħħ l-argument u fejn inqatel Naġem. L-akkużat tressaq fl-awla li bez ġakketta bulletproof fil-waqt li fuq barra tal-qorti fiċ-Ċittadella inġabru numru kbir ta' Sirjani bis-sigurtà fiż-żona tkun waħda stretta. Fil-qorti Al-Jasem ċaħat il qatel lil Fawaz Naġem waqt ġnieda bejn iż-żewġ gruppi ta' Sirjani f'appartament, ċaħat ukoll li kellu arma waqt ir-reatu li kiser il-paċi pubblika. Barra minn hekk, is-Sirjan kien akkużat li weġġa' ħafif lil Kazem Abdallah b'daqqiet ta' sikkina. Fisem l-akkużat li jaħdem bħala kaħħal ma kien hemm l-ebda talba l-ħelsien mill-arrest u nżamm taħt arrest preventiv. Kollox jindika l-qtil ta' Naġem seħħ wara ġlied li kien beda bejn gruppi ta' Sirjani bl-argumenti baqgħu għaddejn tul il-ġurnata kollha tas-Sibt sa filgħaxija meta spiċċaw wadbu siġġiet u mwejjed lejn xulxin. Il-vittma ddaħħal l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'daqqiet ta' sikkina u biġrieħi f'rasu u ġie ċertifikat mejjed ftit wara li wasal. Il-każ qed jiġi investigat mill-Major Crimes Unit tal-Pulizija. Issa trid tiġi appuntata l-kumpilazzjoni biex jinstamaw il-provi fi żmien 15-il ġurnata, kumpilazzjoni li trid issir f'Għawdex stess. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-avukati Angel Vella u Anthony Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali flimkien mal-Ispetturi tal-Pulizija Sean Pony u Wayne Camilleri. L-Avukat Kevin Monpalaw kien l-Avukat tal-għajnuna legali f'isem l-akkużat, fil-waqt li l-Avukat Matthew Xwiereb der bħala parti ċivili għan-nom tal-vittma.